Sal-ħadd fis-sija ta' wara nofsinhar kien l-aħħar ċans biex jinġabru d-dokumenti tal-vot mill-ases tal-Pulizija. Mit-22 ta' Mejju sal-ħamis 23 ta' Mejju f'nofs il-lejl, id-dokumenti jistgħu jinġabru mill-Uffiċċju Elettorali fin-Naxxar, dak li qabel kien it-Trade Fairgrounds. Sal-ħadd filgħodu fl-ases tal-Pulizija kien għad baqa' jinġabru 47,904 dokument tal-vot għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, fil-waqt li għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali kien għad baqa' jinġabru 100,673 dokument. Intant is-sibt saret il-votazzjoni bikrija għal dawk li nhar il-25 ta' Mejju mhux ser ikun possibbli għalihom jivvutaw. Fost dawn kien hemm l-assistenti kummissjonarji li se jkunu qed jgħinu waqt il-votazzjoni, dawk li se jkunu msefrin kif ukoll dawk li se jkunu rikoverati fl-isptar. Minn dawk li kienu eliġibbli li jivvutaw is-sibt, tefgħu il-vot tagħhom 83.5% fil-votazzjoni għal membri tal-Parlament Ewropew li ammontaw għal 6,168 votant. Fil-każ tal-elezzjonijiet lokali fil-votazzjoni bikrija ivvutaw punt perċentwal anqas, jiġifieri 82.8% li ammontaw għal 6,185 vot. Infakru li biex wieħed jiġbor id-dokument tal-vot importanti li jkollu miegħu il-karta tal-identità.